Entużjasti li niltaqgħu ma' kulħadd inkluż ma' BirdLife Malta waqt oħra ambjentali li nisimgħu kemm jista' jkun l-isfidi li pajjiżna qed jaffaċċja f'dan il-qasam u naħdmu flimkien biex insolvuhom. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt laqgħa li kellu ma' BirdLife Malta fejn fost l-oħrajn il-kap tal-Partit Nazzjonalista faħħar il-kontribut li din l-għaqda ambjentali tagħti favur Malta biex wara kollox kemm jista' jkun tgħallem u teduka lill-poplu Malti Wawċi. Flimkien ma' BirdLife Malta l-kap tal-Partit Nazzjonalista qasam diversi ħsibijiet relatati mal-passa tal-asafar, il-pajsaġġ Malti u l-ambjent in ġenerali. Bernard Grech tenna li huwa kommess li ħares l-ambjent u kif ġiet infassla politika ta' enerġija nadifa u sostenibbli, il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jaħdem anki fuq aktar proposti brabta mat-tema ambjentali. Bernard Grech qal li huwa qed iħares il-qudiem li jiltaqgħu wkoll ma' qdiet ambjentali oħrajn biex dawn il-proposti jkunu mfassla wara li jkunu saru qatt ta' taħdidiet. Tul il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien preżentat ukoll b'numru ta' kodba u pubblikazzjonijiet minn BirdLife Malta, kodba li wara kollox ġew ippubblikati biex jgħinu fit-tagħlim. Preżenti għal din il-laqgħa flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista kien hemm il-web tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista u l-kelliem tal-Partit għall-Ambjent u t-Tibdil fil-Klima Robert Kutajjar u kif ukoll il-kelliem tal-Partit Nazzjonalista l-Agrikoltura u s-Sajd Edwin Vassallo.